Eluf ta' familji u negozji ingħataw nifs ta' biljun u 270 miljun euro fuq ħlasijiet fid-djun s'issa wara li l-Gvern permezz tal-Bank Ċentrali ordna moratorju għall-perjodu minimu ta' 6 xhur. Permezz tal-moratorju min jixtieq minħabba l-pandemija mhux jitħallsu djun u lanqas imgħaxijiet. Statistika ppubblikata mill-Bank Ċentrali tindika li sa tmiem Marzu kien hemm madwar 1800 familja li gawdew minn moratorju volontarju. Iżda sa tmiem April in-numru kien diġà tela għal kważi 5700 familja. L-ammont ta' dejn personali li hu taħt moratorju issa tela minn ftit aktar minn 150 miljun euro għal kważi 500 miljun euro. Dan l-ammont laħħaq għal kważi 10% ta' djun kollha tal-familji Maltin u Għawċin. B'mod volontarju l-banek kienu taw moratorju lil 885 negozju sa tmiem Marzu. Iżda fix-xahar ta' wara l-ammont ta' negozji gawdu minn din l-għajnuna tela kważi 1700. Dawn in-negozji ngħataw moratorju fuq djun li laħqu kważi 770 miljun euro. Dan hu aktar mid-doppju tal-ammont li kien hemm sa tmiem Marzu. L-aktar settur li benefika mill-moratorju kien dak tal-beħ bil-grossa u tal-ħwienet. 400 kumpanija jew nies li jaħdmu għal rashom fis-settur tal-beħ qed jingħataw dan is-sostenn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.